L-ispejjeż fuq il-kuntratturi tal-kostruzzjoni olew u għalhekk l-ispejjeż fuq il-konsumaturi se jiżdiedu, b'uħud mill-ispejjeż jirdupjaw. Il-Gazzetta l-mument irrappurtat kif kuntratturi fil-kostruzzjoni qed jaffaċċjaw problemi serji fejn jistgħu jiddisponu mill-iskart tal-kostruzzjoni darba ibattlu s-siti fejn ikun qed isir tħammil jew bini. Sa dan it-tant il-kuntratturi huma marfa li qed isiru arranġamenti ma' barrieri fil-privat biex ikunu jistgħu jibdew jarmu l-iskart tal-kostruzzjoni li jkollhom f'dawn il-barrieri. Il-kuntratturi li tkellmu ma' il-mument fissru li mit-tariffi attwali qed jingħad li se jollew b'100% biex bekk tunnellata skart tal-kostruzzjoni se tiġi tiswa mal-10 €. Dan ifisser li jekk fil-preżent kienu jħallsu mal-150 € biex jarmu trakk bi 30 tunnellata ġebel, briks u radam, issa se jkollhom jibdew iħallsu d-doppju 300 €. Dawn il-kuntratturi żiedu li bla dubju ta' xejn li dawn il-prezzijiet ogħla se jispiċċaw moddija fuq il-konsumatur fejn allura is-servizzi fil-kostruzzjoni se jkomplu jolew fil-prezzijiet. Kuntratturi li tkellmu ma' il-mument qalu li fil-waqt li bħalissa kollox hu friżat u ma jistgħux jiddisponu minn trakkijiet bi-skart tal-kostruzzjoni li jafu fiċ-ċertqu li darba jerġgħu jibdew jipprovdu dan is-servizz allura se jkollhom iħallsu tariffi ferm u ferm ogħla minn dawk li qed iħallsu fil-preżent. Dawk li tkellmu ma' il-mument żiedu li hu stat ta' fatt li fil-pajjiż bħalissa hawn problema serja ta' nuqqas ta' spazju fejn jintrema l-iskart tal-kostruzzjoni. Ftit tal-jimilu kien ingħad li barriera abbandunata fis-Siġġiewi kienet se tibda tilqa' l-iskart tal-kostruzzjoni fiha, iżda sal-lum minn dan kollu ma daħal xejn fis-seħħ minħabba l-instab li dik kienet barriera mixtrija mill-privat. Min-naħa l-oħra, il-Gazzetta tal-General Workers Union it-torċa wkoll irrappurtat li l-koppji żgħażagħ qed isibu l-problemi jekk kif mhux ileħqu mal-prezzijiet tal-proprjetà. Fil-fatt, f'intervista li sar magħruf kif qegħdin isibuha diffiċli sabiex jixtru proprjetà bil-prezzijiet tas-suq meta kkumparat mal-pagi li qegħdin jaqilgħu mix-xogħol tagħhom.